Fl-aħħar 24 sija pajjiżna reġistra rekord lokali ta' każi ġodda ta' COVID-19 kif ġew irreġistrati 582 każ ġdid. L-ola ammont li sissa kien irreġistrat kien 510 fl-10 ta' Marzu ta' din is-sena. Naf il-waqt li l-Ministeru għas-Saħħa sfortunatament ħabbar li l-pandemija ħatfet żewġ ħajjiet oħra f'pajjiżna, żewġ irġiel ta' 52 u 53 sena rispettivament. Għalaqstant l-ammont totali ta' fatalitajiet tal-COVID-19 fil-Gżejjer Maltin issa żdied għal 473. Bejn it-tlieta u l-erba' komplew jiżdiedu wkoll il-pazjenti rikoverati l-Isptar Mater Dei u li huma pożittivi għal-virus kif 24 sija l-ammont żdied għal 47 żieda ta' 7 pazjenti. Fosthom 4 persuni rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva. Fil-waqt li ġew rrapportati wkoll 94 persuna bħala mfejqa mill-virus, l-ammont totali ta' każi attivi huwa dak ta' 2991. Intant, wara dawn in-numri rekord, il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn indirizza lill-poplu fuq il-programm ta' varjetà fuq il-medja laburista Kalamita fejn saq illi dawn in-numri għoljin kienu qed jistennewhom. Tant l-Assoċjazzjoni tat-Tobba fis-Saħħa Pubblika l-MAPHM appellata l-aktar responsabilità u miżuri stretti kif insistiet li s-servizzi tas-saħħa jtaħabtu wiċċhom ma' pressjoni enormi brata dejjem tiżdied ta' infezzjonijiet. Fil-waqt li appellat lil pubbliku sabiex f'dawn il-festi kemm jista' jkun jillimitaw il-kuntatt soċjali u li qatt m'għandek titħallat ma' aktar minn 3 households oħra. L-MAPHM insistiet ukoll sabiex il-pubbliku jevita fost oħrajn il-folol u jżomm id-distanzi.